Mhux kulħadd missitu l-istess xorti bħalma missitu Raymond Vella tal-Mare d'Oro. Vella, magħruf sew għall-inklinazzjonijiet politiċi tiegħu, irċieva kumpens ta' kważi 6,200,000 euro minn fuq biċ-ċart fil-Fekruna. Id-dikjarazzjoni tal-President ħarġet it-tnejn ta' qabel l-elezzjoni ġenerali, il-kuntratt ta' partit ġie firmat it-tlieta u x-xogħol biex titwaqqa l-Fekruna beda l-ħamis, jumejn biss qabel l-elezzjoni ġenerali. Imma oħrajn ilhom is-snin jistennew il-flus għall-artijiet li ġew esprojpjati snin twalilu. B'kollox il-Gvern għandu jagħti mal-kważi 80 miljun euro f'kumpens għall-artijiet esprojpjati. Statistika li għandu fidejhu għan justuri kif b'kollox id-Dipartiment tal-Artijiet għandu mal-kważi 530 każ ta' artijiet li ġew esprojpjati u s-sidin tagħhom għadhom qed jistennew kumpens. Uħud mill-każijiet imorru lura l-1953 u sal-lum is-sidin ta' dawn l-artijiet għadhom qed jistennew kumpens. Il-valur tal-artijiet varja minn 200,000 għal madwar 1,700,000 euro fuq art li ġiet esprojpjata f'għawdex minn Gvern Nazzjonalista ta' qabel l-1992. Ir-raġunijiet tal-esprojpjazzjoni huma varji fosthom twessieħu bini ta' toroq, bini ta' sptar, skejjel, housing, pjazzett u power station. F'Novembru tas-sena l-oħra kien ġie rrappurtat li d-Dipartiment tal-Artijiet spiċċawlu l-flus u għalhekk ma setax jonora l-obbligi li kellu mas-sidin tal-artijiet esprojpjati. Dakinhar il-Ministru responsabbli mill-artijiet Jason Azzopardi kien qal li dan ġara minħabba li d-Dipartiment tant kien effiċjenti li qiegħda ħafna n-nies u l-flus spiċċawlu kollha. Verità hija li d-Dipartiment tal-Artijiet din is-sena kien iktar effiċjenti mis-sena ta' qabel u s-sena ta' qabel kien iktar effiċjenti mis-sena ta' qabel u l-budget li kellna allokat għal din is-sena bażikament eżawrejnieh sa ftit ta' xhur ilu.